L-għodwa tajba. Illum 24 ta' Awwissu nilqawkom għal din il-quddiesa mill-Knisja Parrokkjali ta' San Franġisk ta' Assisi ġewwa l-Qawra. Din il-Knisja bdiet tinbena fl-1993 fuq pjanta tal-Perit Richard England u saret parroċċa fl-2004. Il-komunità parrokkjali tal-Qawra taħdem pastoralment ma' eluf ta' residenti. Minn barra l-pastorali ordinarja, il-parroċċa toffri wkoll servizz importanti ta' djakonija fejn tqassam mal-400 ikla fil-ġimgħa lil familji fil-bżonn. Matul is-sena kollha spiss toffri l-ambjenti tagħha lil komunitajiet mhux Maltin. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien ma' Patri Colin Sammut, Assistent Ġenerali, Patri Paul Darmanin, Vigarju Provinċjali, Patri Joseph Sherry, Gwardjan tal-Komunità, u l-Kappillan Patri Andrew Gallia. Give thee
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Nsellem lilkom eżis membri tal-parroċċa, il-awra dedikata lil San Franġisk. Insellem ukoll il-kull min qiegħed isegwina permezz tas-servizz li jagħtina il-PBS fuq TVM kull nhar ta' Ħadd. Nirringrazzjahom ta' dan is-servizz li qed jagħtu lil tant anzjani morda li residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin f'tant ambjenti oħrajn. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex mixtaqtgħu qalbna, imma biex niftakru li Alla li jaraf il-miżerja tagħna lest ukoll iħenna lina. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna d-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi flat lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missi li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Int li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubit tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-femiet kollha tagħhom u tiġborhom rida waħda bejniethom. Għamel il-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, għad niġi niġbor il-ġnus kollha u l-popli ta' kull sien. Dawn jiġu u jaraw is-sebħ tiegħi. Jiena nolli għalihom sinjal u nibgħat lil xi wħud mill-fdal ta' Iżrael għand il-ġnus f'Tarsis, Put, Lut u Mesek, Ross, Tubal u Ġwan. U lejn ix-xtut imbeda li qatt ma semgħu bija u qatt ma raw is-sebħ tiegħi u huma jxandru is-sebħ tiegħi qalb il-ġnus. U jġibu l-ħutkom kollha minn kull ġens bħala offerta lill-mulej. Iġibuhom fuq żwiemel u karrijiet, fuq suġġetti u bawla u ġmla għal fuq il-muntanja qaddisa tiegħi f'Ġerusalemm, jgħid il-mulej. Bħal mawliet Iżrael iġibu l-offerti tal-qmoħ tagħhom f'ġararinda fit-tempju tal-mulej. U lil xi wħud minnhom noħodhom b'qassisin u leviti, jgħid il-mulej. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr l-Alla. Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju, flimkien fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju. Faħru l-mulej intom ġnus kollha. Sebħuh intom poplu l-koll, flimkien morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju. Għax kbira jieba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' dejjem, flimkien morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju. Qari mill-letrat lill-Lut. Ħuti, insejtu għal kollox il-kelma ta' twissija li qalilkom ta' awliet li intom
Ibni, la twarrab xi twiddib tal-mulej u la taqtax qalbek meta jċanfrek għax il-mulej iwiddeb lil min iħobb jolqot lil kull min jilqa' bibnu. U għall-edukazzjoni tagħkom li intom qegħdin tbagħtu, Alla qiegħed jimxi magħkom ta' ulied. Minnu dak li ben li missieru ma jwidbux. Tassew li bħalissa kull twiddiba ma tferraħniex imma tnekkitna. Iżda mbagħad lil dawk li jkunu tħarġu biha hija troddilhom il-frott ta' ħajja mimlija bis-sliem u l-ġustizzja. Mela jerfgħu l-idejn merħija u l-kubtejn mitluqa maqtakom u qabdu triq dritta għal riġlejkom biex minnu t-sob ma joħroġ mit-triq imma jerġa' jieħu saħħtu. Il-kelma tal-mulej, ir-rodu ħaj lill-Alla. Jiena u t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jista' jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien huwa sejjer lejn Ġerusalemm, Ġesu għadda jgħallem f'xi bliet u rħula. U kien hemm wieħed qallu mulej jaqgħu ftit huma dawk li jsalvaw. U huwa weġibhom, tħabtu biex tidħlu mill-bieb id-dejjaq, għax kif ngħidilkom jien ħafna tifittxu li jidħlu u ma jirnexxilhomx. Għax meta sit id-dar ikun qamjala il-bieb, intom tibqgħu barra u tibdew tħabtu l-bieb u tgħidu mulej iftħinna. Iżdu jweġibkom u jgħid ma nafx mnejn intom. Imbagħad taqbdu tgħidulu kilna u xrobna miegħek aħna u int tallimt fil-pjazezz tagħna. U hu jwieġeb u jgħidilkom ma nafx mnejn intom. Morru minn qudiemi intom il-koll li tagħmlu dak li mhux sewwa. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż tas-snien. Meta taraw lil Abram u lil Iżak u l-Ġakob u l-profeti kollha fis-saltna ta' Alla u intom imkeċċija l-barra. U jiġu nies mill-vant u mill-punent u mit-tramuntana u min-nofsinhar u joqogħdu għall-mejda fis-saltna ta' Alla. U waraw hawn minu tal-aħħar u għad ikun l-ewwel. U hawn minu tal-ewwel u għad ikun l-aħħar. Il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. Jina nolli għal-jom sinjal. Nibat li xuħut lejn ixtut imbeda li qatt ma semgħu bija.
u qatt ma raw is-seb tiegħi. U ma jxandru s-seb tiegħi qalb il-ġnus. Edin hawnhekk il-qawra fej din il-kelma ta' Iżajja seħħet rib is-sena 60 wara Kristu. Meta bniedem imarraq li ra l-arqa ma' sħabu 275 oħra, ġie nawfragat fuq dawn ix-xtut f'dawn l-inħawi, mibgħut lejn xtut imbeda li qatt ma semgħu bil-mulej u qatt ma raw is-seb tiegħu. Din il-kelma ta' Iżajja seħħet hawnhekk. Kullum aħna l-Maltin u l-Awċin li kellna l-grazzja ngħixu il-profezija ta' Iżajja li sseħħ għaliex il-mulej baċċaħat fuq ix-xtut tagħna, xtut imbeda li qatt ma raw lill-Alla u qatt ma raw is-seb tiegħu. Illum għandna bżonn nagħmlu l-kontijiet mar-responsabbiltà tagħna. Aħna mibwiċċna minn quddiem lil mulej nistgħu ngħidulu kilna u xrobna miegħek aħna. Intallimt fil-pjazzett tagħna. Biċċna minn quddiem nistgħu ngħidulu kemm nagħmlu festi sbieħ, kemm aħna verament miġbudin lejn l-espressjoni sabiħa u esterna tal-fidi tagħna. Imma llum il-mulej jgħidilna wkoll li dan li huwa tajjeb mhux biżżejjed. Hemm xi ħaġa oħra essenzjali biex aħna nidħlu fil-ħajja minn issa u l-ħajja ta' dejjem. Għaliex jaf ukoll jgħidilna li ma jafx minn fejn ġejjin, ma nafx minn fejn intom. Jekk aħna ninfexxew fl-affarijiet ta' barra li għaddu, sbieħ kemm huma sbieħ. Imma il-ħajja tagħna ma tkunx ħajja sewwa. Intom il-koll li tagħmlu dak li mhux sewwa. Ma nafx minn fejn ġejjin. Donnu qed jgħidilna m'għadniex narafkom. Jiena ħlaqtkom għas-sewwa. Ħlaqtkom għall-imħabba. Ħlaqtkom biex tikbru fl-għotja tagħkom infuskom skont il-vokazzjoni tagħkom. Mhux qed narfek ta' ma nafx minn fejn inti. Imma x'jiġri biex il-bniedem iħassar qalbu u l-mulej iġbija tiegħu fina ma jibqax jarafha. Il-mulej waqt li wissina li dinja possibilità jagħtina wkoll il-mediċina. Qisu li tidħlu mill-bieb id-dejjaq. U tajdu li ma dan il-bib id-dejjaq x'inhu? U dak kollu li fil-ħajja jiswielek ħafna sforz. Min iħobb tas-sew jifhem il-kelma ta' Ġesu. Għax biex tħobb tas-sew titgħallem tinsa lilek innifsek. Iċċedi ħafna. Milux rajt kumment tal-muni intom għax jien m'iniex miżżewweġ fuq xi ħadd li qal taf x'inhi riċetta biex tgħix kuntent fi żwieġ li l-mara ma tmerija qatt. U qabli jekk jitkellem il-mara tgħidlek l-istess, tmerieħx, imbagħad tagħmel li hemm bżonn nisma' minni u ngħixu bil-kwiet. Imma f'dan l-erf hemm ħafna wkoll sagrifiċċju li inti tattallem iċċedi. U meta mbagħad jiġu l-ulijiet
f'ċerti ċirkostanzi jikmandaw huma. Għax l-ewwel huma u jekk jibqa' inti. Il-bib id-dejjaq. Il-bib id-dejjaq tal-imħabba. Milux kelli l-opportunità immur Londra biex inżur il-morda Maltin u Għawċin li jieħdu ħsiebhom is-sorijiet tagħna, il-Puttino Cares, ovvjament l-Istat bl-għajnuna, il-High Commissioner li nsellimlu. U tiltaqa' ma' tant sitwazzjonijiet bħal meta anke meta mmur l-isptarijiet. Ta' nies li qed jagħtu ħajjithom f'sitwazzjonijiet ħafna diffiċli, jieħdu paċenzja bihom infushom u bil-maħbubin tagħhom. Dak ukoll huwa l-bib id-dejjaq. Hemm it-tentazzjoni ngħidu jiena rrid ngħix ħajja komda. Jiena rrid nagħmel li rrid. Imma mbagħad meta tieqaf quddiem xi ħadd li tħobb u jkollu l-għajnuna, il-bib id-dejjaq tgħaddi minnu mhux għax mingħajr ma trid, għax trid. U allura Ġesu qed jgħidilna għaddu mill-bib id-dejjaq li huwa dak kollu li fil-ħajja jiswielek ħafna u x'inhu. Imma għaddi minnu mingħajr dwejjaq. Il-bib dejjaq imma għandek tgħaddi minnu mingħajr dwejjaq. U tgħidli imma jiena lill-uliedi kif se nagħallimhom dan l-erf tal-ħajja. Għax minn hawn u ftit ieħor jikbru se jiddeċiedu jażlu l-istat tagħhom fil-ħajja, jiltaqgħu ma' persuna u jħobbuha jew jħobbuh u jridu jitgħallmu li fil-ħajja trid tiċċedi wkoll, mhux dejjem tgħaddi tiegħek. Ippermettuli suġġeriment imma li jiġi mill-qalb u mill-kelma ta' Alla. Smajtu li żgħażagħ tagħna jaqraw il-kelma ta' Alla llum, kemm ħaġa sabiħa li nraw iż-żgħażagħ tagħna jaqraw il-kelma ta' Alla fil-ġemgħa. U t-tieni qari llum jitkellem dwar id-dixxilpina. M'għadix moda din il-kelma, m'għadix moda, la fid-dar, la fl-iskola, u permettu li ngħidilkom laqqas fil-pajjiż. Imma għandna bżonn id-dixxilpina li kelma li tagħti iż-żomma, li tirrispetta lil ħaddieħor, li tkun fil-ħin, li mhux kollox skont kif ifettillek u għall-kumdità tiegħek. Kultant anke fis-sewqan u jkollna l-konsegwenzi korroħ kultant. Imma din il-kelma tal-ittra lil-Lut hija kelma għażiża li għandna bżonna. Ibni la twarrabx it-twiddib tal-mulej, la taqtax qalbek meta jċanfrek, għax il-mulej iwiddeb lil min iħobb, jolqot lil kull min jilqa' bibnu. Il-ġenituri li tirabbu għandhom bżonn jisimgħuha din il-kelma. It-tifel jew it-tifla qegħdin jikbru għandhom bżonn id-dixxilpina. U d-dixxilpina hija lingwaġġ ta' mħabba. Mhux id-dixxilpina kiefra, id-dixxilpina li toħroġ mill-qalb ta' missier u ta' li qed jilmħu l-bogħod. Jiddispjaċini meta nisma' ma tiġrix ta' spiss, imma ġieli tiġri. Teacher jikkoreġi tifel jew tifla l-iskola u minflok il-ġenituri jgħidulu isma' mit-teacher, jiġu l-iskola jieħdu s-sodisfazzjon. Jumiljaw it-teacher.
għax jikkoreġa li t-tifel jew it-tifla. Dak huja riċetta għad diżastru fis-soċjetà. U anke fil-pajjiż għandna liġijiet tajbin. Imma għandna nfurzar, pereżempju għandna liġi li ma tistax tarmi skart fil-baħar. Imma meta aħna f'daw l-inħawi ma nistgħux nomu minħabba il-ħmieġ ta' man għandu l-flus biex inatfu jew jipprevenih. Se nagħmlu min qed jinforza. Il-liġi tajjeb tkun hemm, imma hemm bżonn l-infurzar. Tajjeb li jkun hemm infurzar fuq it-traffiku, imma kemm hemm affarijiet oħrajn li għandna bżonn iżjed dixxilpina fuqhom. Imma m'hemmx għalfejn inħarsu fil-bot u fit-tul. Nibdew mill-familji tagħna. Mill-bejta tal-imħabba. L-imħabba mhux fsiet min ifisset lill-uliedu u liedu ibikkuh, isimgħu minni. Din ukoll il-kelma tal-Alla. Min ifisset lill-uliedu u liedu ibikkuh. Intom talmuni. Illum nifmu li meta Ġesu jgħidilna tiddejqux tgħaddu mill-bib id-dejjaq, qed jgħidilna kelma ta' vera ħabib. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nirringrazzjaw il-mulej illum tal-li waqt li ħobna ħafna qatt ma jfissidna. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-ġenituri, għall-allim, għal-kull min għandu awtorità fuqna biex ma jibżax juża id-dixxiplina bl-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-paċi fid-dinja. Il-mulej rattab il-qlub tal-kapijiet, tan-nazzjonijiet li qed jikkundannaw l-innoċenti għal-ġuħ, għal-qtil, għall-inġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull wieħed u waħda minna biex qatt ma naqtu qalbna mill-ħnina ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tatina l-kuraġġ li meta turina bibdejja fil-ħajja tagħna ma ngħaddux minnu bidwejja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-froq tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal malejn midejk sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-tiġijiet tagħna u ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Itmu lej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba l dejjem, ksib talik poplu u tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kun twajjeb mal-Knisja tiegħek u għati doni tal-għaqda u sliem bi Kristu sina. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħu mulejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xxira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħaj bi Kristu ibnek. Bl-emil tiegħu tal-aġeb li seħħ fil-misteru tal-għajt, konna meħlusa mid-dnub u l-madmat tal-mewt. U bżejħin għal dan is-seb kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' qassisin, nazzjon qaddis, poplu miksub, u li nxandru ma' kullimkien is-seta tiegħek li sejjaħtilna mid-dlam għad-dawl tiegħek tal-aġeb. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jun, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem.
flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Franġisku l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema ekda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħannix li tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għati l-apostli tiegħek. Nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, ikunu jiswew lidna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mew tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan u l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. Ħenna lina mulej u għatina fejqan sħiħ fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna. Amen. Nixtieq nirringrazzja ħafna l-Kappillan Father Andrew, l-Superjur Provinċjal u nawgura ħafna wkoll lil Father Colin li fl-elezzjoni li għaddiet, il-kapitlu li għaddiet tal-Ordni Franġiskan Konventjali għażluh bħala definitur ġenerali li se juħosib il-Mediterran. Nawgurawlu u nagħtuh ċabċipa kbira. If jgħidu bit-Taljan un altro pezzo grosso. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ir-rodu ħaj lil Alla. Grazzi tal-li naqattu magħna għal din l-Ewkaristija mill-Knisja Parrokjali ta' San Franġisk t'Assisi fil-Qawra. Nixtiequ ninfurmawkom li s-seba' edizzjoni tal-ktieb Kelma ta' Ħabib li hu ġabra ta' omiliji u messaġġi tal-Arċisqof Charles Scicluna daqt jinsab għal bejgħ. Dan il-volum huwa mżejjen b'ritratti bil-kulur meħuda waqt diversi attivitajiet djoċeżani. Permezz tal-kelma tal-Arċisqof dan il-ktieb u xhieda ħajja ta' fidi u impenn soċjali. Min jixtieq jordna dan il-ktieb u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb mimli paċi u ġid mill-mulej.